Rajtom, mux tal-li ġewaw u ħallew il-mużika għolja, tal-li qed iħammġu wkoll. Xaru kaza. Tħottu l-ħejt tas-sejjieħ. Mux inħottuh qegħdin, imma nerġgħu nibnuh. Mela kien hawn xi terremot. U hekk qisu kien hawn. Bla rispett. Issa saret toġbok dik il-kelma Ben. Wara llum, żgur naħsibha darbtejn qabel nagħmel xi ħaġa li jista' jkollha konsegwenzi xejn sbieħa l ħaddieħor. M'hawnx ħabib ieħor bħalek int għax dejjem taħseb fija u fi sħabi.